Semmilkom ħbibti illum Monza jelbu lill-Juventus bl-iskorta u jeb xejn biex b'hekk tefgħu lill-Juventus fi kriżi profonda. Illum Juventus li huwa l-iktar tim li rebaħ tazzi u kampjonati ġol-Italja sbaw magħluba mit-tim li jinsab fih il-klassifika Monza u li ta' min jgħid din kienet l-ewwel rebħa tagħhom dan il-kampjonat, jiġifieri hija l-ewwel rebħa tagħhom fl-istorja fis-serja, jiġifieri David il-Golija. Ftit hemm xi tgħid fuq Juventus li minn din il-partita li ħatta li hija ma salva. Forsi nemmel ġdid l-aħjar prestazzjoni kienet tal-goalkeeper fejn f'90 minuta ma rajna attakki ta' xejn, bil-bidu sal-aħħar niddefendu qisna tim tas-Serja B, nippruvaw xi kontra-attakk l-immola biex tħoss kemm hemm nervożiżmu fit-tim fit-42 minuta. Jiġifieri kienna nilagħbu fuq minn ħafna keċċa Di Marija, daqqa ta' Minkek li kienet ħamra m'hemmx xi eżid jew inaqqas fuqha. Kundizzjoni fiżika orribli biex nibda ngħid li il-kampjonat Taljan għandu livell iktar għoli mill-futbol Malti, ma naħseb f'dan l-istat li qed fih din Juventin, naħseb anke fil-futbol Malti. Hemm minni logħbiet litteralment ngħid lejn siegħa u nofs minn ħajti nara l-dattin. Imma fejn hemm imma l-imħabba hija u fejn jidħol it-tim Juventin ma nifhmx ma nsegwihx. Inkunu fejn inkunu, kemm fil-glorja, kemm meta konna fis-Serja B, jiġifieri nispikta ħa nsegwilhom, biss però nibqa' ngħid li hemm plejers laqqas biss jixraqilhom li qegħdin hemm. Bħal ma kien jiena kien iktar dal-istaġun rajt kemm bidel stili f'xaru, tgħidlux kemm jien vanitut li nqgħod ninnota dawn l-affarijiet, milli rajt affarijiet sura ġol-grand. Hemm minni tal-isport tiegħu plejer tal-futbol mhux biex ibidel l-istil ta' xaru. Però jiena lilin minn din logħba li qas biss hemm xi kummenta dwarha. Kieku tgħid konna sventurati jew tgħid logħba tajba ma stajna imma aħjar xejn. U dak kontrattin tal-aħħar. Għejd li inti kif titmur u taffronta timijiet fil-Champions League. Mhux taf xejn ġew ġiex telfiet li huwa rekord ukoll wara xulxin fil-Champions League. U ta' min jgħid li din hija tielet telfa mill-aħħar erba' logħbiet tal-Juventus. U l-ewwel waħda fil-kampjonat. Jiena ħanuża dan il-video blog biex nagħti naqra iktar reżumé ta' kemm is-sitwazzjoni hija prekarja. Jiena naħseb illi wara l-2017 meta l-Juventus leħbu l-quċċata mingħajr ma sfortunatament rebu Champions League. Fl-2018 sar l-ikbar żball li tnaħħa Pepe Marotta. Issa, jekk hemm xi diverġenzi biex iġibu lil Ronaldo, huwa tidħol issue ta' marketing u flus. Mhux qed ngħid li Ronaldo ma jixtax Ronaldo f'ċertu stanzi hemm nalla kienu biss xi ħaġa kien hemm. Il-Juventus elevaw lil Fabio Paratici, lil Rea u Ricci. Illum il-ġurnata qed nitkellmu 4 snin wara għax ġara kellhom jibdew proġett. Ma baqa' ħadd minnhom. Nafu bil-plejers
jew ftit li xejn li qabdu l-ġamparatiċi. Jiena onestament fuq Nedved ma narax li għandu is-sitwazzjoni tiegħu li tibqa' hemm u fuq Nedved se ngħid kelma qabel niġi fuq Agnelli u Allegri. Jiena nemmen li internament il-Juventus huma diviżi fit-tnejn. Ilhom diviżi fit-tnejn minn meta ħadu d-deċiżjoni li jneħħu lil Pirlo. Nedved qatt maret lura lil Allegri u Agnelli rridu lura. Issa, kif sfortunatament jiġri din tiġarajnija minn Marcello Lippi mat-tim nazzjonali, Cappello meta kien reġa' lura mal-Milan, hija fiċ-ċar li Allegri skużawni bid-darba mhux se jagħmel is-suċċessi li jagħmel fl-ewwel era tiegħu mal-Juventus. Jiġifieri din hija kif jgħidu forma imsaħħa. Fuq Agnelli jiena ninżaw il-kappell ġifieri rebbaħna fuq li rebbaħna, imma bħal kwalunkwe istituzzjoni hi x'inhi l-istituzzjoni. Oltre minn 10 snin fit-tmexxija huma kollha żejda. U qed ngħid hekk għax qed nara apatija enormi fit-tim minn fuq sa isfel. Plejers laqqas biss għandhom ħeġġa li jilagħbu. Nerġa' nirrepeti llum lejt siegħa u nofs. Minn ħajti nara l-Juve. Ġie arriva bene dil-ġimgħa jgħid veru qala b'nofs battuta, imma għalhekk ġew l-Allegri staqsir xi ħadd mis-supporters għallu se tħallsu inti. Mela l-iskop ċar tal-Juventus, il-proġett tal-Juventus mhux ir-rebħ li jiġu f'sitwazzjoni finanzjarja u sostenibbli li ma ntihomx tort fl-aħħar mill-aħħar għax il-pandemija tal-Covid bil-grounds magħluqa u issa nimmaġina l-inflazzjoni li mhux biss nisemmuha Malta imma f'kwalunkwe pajjiż fil-madwar, fil-kontinent taffettwa lilhom ukoll. Għal hija proġett. Illum qabel tal-proġett jiena ma nafx onestament. Għax jekk jara bajnek id-9 minuta tal-lum, il-proġett kien suppost li jtella players mill-Under 23 jew Next Gen għax għal-titli u żmijiet għandna u jintegrom fl-ewwel tim. Mela jista' xi ħadd tifhemni kif lil Rovella lillum għamellhom ma tal-bieħ isselfu. Jiena naħseb fl-opinjoni tiegħi miżera naħseb kien ħafna aħjar minn McKennie għax McKennie kien jisu bniedem fis-sakra fil-ground. Hemm minni ma nafx x'niżel jagħmel għall-logħba eżempju. Miretti, okej, tidhom ċans, hemm Saul li meta daħal prova ftit ftit ħin li kellu għax ngħid prova ftit għax bis-saħħa tiegħu kien hemm plejer tal-Monza għal karta safra u faġġoli onestament għandi ma rajtux li għamel impatt. Biss ma tantx kellu jinlaqqas biex ngħidu kollox kif inhu. Jiena nagħlaq billi nsemmi l-Allegri. Jiena nibqa' nafulu 5 kampjonati li rebaħna imma żgur u jien kont nerġa' ngħid kont wieħed favuru li jiġi lura biss ma jistax ikun li nebqgħu sejrin. Il-tim missilqieh jekk mhux jagħti ħafna ormai. Jiena naħseb u laħan ippunta subajja fuq Allegri. U laħan ippunta subajja fuq Nedved u la fuq Agnelli, imma jiena naħseb li kif il-Juventus kienu għaddew dik li era ta' 9 snin bla rebħi wara l-1986 għax l-ewwel kampjonat li kien ġie fl-1999. Naħseb wasal iż-żmien li John Elkann jaqbad u jixkana l kulħadd minn hemm. Jiena hekk nemmen u jibda b'dem ġdid. L-għalonet fl-aħħar snin kien hemm anke diverġenzi bejn id-diriġenza tal-Juventus u l-UEFA.
minħabba l-ixxu ta' Super League xi ħaġa li jista' jkun li wkoll telfithom mill-attenzjoni tagħhom fuq id-din. Biss naħseb li qed indaħħu n-nies ormai. Għax li titlef nejbet mal-Paris Saint-Germain ma ngħid tweġġa meta tara kif labu mal-Benfica, imma llum redikoli konna. Hemm minni ma' sħabi Antonello u ċomba tal-Milan noħobbu jagħtuna paġelle. Jekk nagħti l-paġelle jien, żero nagħti. Daqshekk irid inkun aħdar magħhom. Għax m'hemm ħadd li salva wiċċu. U aħna supporters, id-tim inħobbuh ma nippretendux li kull se nirbaħ li għalkemm bħal kwalunkwe supporter ieħor din nit-tim tiegħu jħobbu jkun jixtiequ jirbaħ. Biss ma nistax naraw din il-medjokrità laqas. Biss inħarsu nippruvaw b'ottimizmu għal ġejjieni. Naħseb id-derbi d'Italja bħalissa huwa min qiegħed jittarjaqa fil-ħama bejn l-Inter. Għax on paper naħseb li huma iktar xi xtimijiet l-Inter u l-Juventus li għandhom plejers tajbin. U naħseb iktar xi xtimijiet li tiddaħħu. U jekk ħaneqgħu żejrin din l-attitudni, niddubi ta' kemm il-ġixtemijiet ħajgħaddu għaċ-Champions League. Biss ħbib tiegħi, Forza Juventus u fino alla fine. Kemm tlifna xorta qiegħda hawn nagħmel il-videos għal minħaseb illi issa la jitilfu ma naħsibx illi jiċċomba jagħmel il-video le hekk qiegħda nitkellem m'għandi l-ebda problema. Qiegħed fejn ħabib tiegħi Melkim, Juventin, Interist, sorry. Nabba naqra miegħu ovvjament Interist għal min ma jafx huwa anti-Juventin. X'għamel ngħid? Dok il-bar. Nitqu naqraw l-volja ġara li ġara ma jimpurtax tlifna però bħalma kulħadd jaf ma kienx ħaqna nitilfu. U dan għaliex rajna illi konna minna l-aqwa plejer fil-kampjonat Taljan, ġoe Rafa Leao, xorta l-qatna żewġ lasti, xorta pala per eżempju xuttijiet on target konna 5 aħna u 4 huma, u Napoli kienu letteralment full team, eċċessjoni li ma kellhomx lil Osimhen u forsi tista' semmi Diego Dembele ma jilabx ovvjament.
Però Osimhen inħass. Għalkemm inħass sa ċertu punt għax l-Raspadori inħass Osimhen, imma mbagħad skurja il-gol ta' Rebqa Simeone illi bażikament huwa ir-riserv ta' Osimhen, ġifieri inħass sa ċertu punt. Aħna min-naħa tagħna ir-riserv tal-jew kien Krunic. La kien Rebic u laqqas Origi. Imma kien Krunic. Hemm differenza. Ma tibda ħin offendi lil Krunic, tax. Jiena ngħid għalija Krunic, oġobni llum. Nitkellmu ftit dwar il-partita kif ġrat. L-ewwel taqsima xejn b'xejn, il-Milan konna aħjar minn Napoli għalmenu fl-opinjoni tiegħi sa Meruni hekk m'għandix raġun, però jiena dak x'naħseb jien. Fit-tieni taqsima bdiet Pioli bidel dawk iż-żewġ plejers li huma Calabria u Kier minħabba li kellhom karta safra tnejn li huma daħlu minflokhom Kalulu u Serginio Dest u sfortunatament Serginio Dest għamel dak il-fawl tal-penalti. Fawl sventurat xu prova jidħol għall-ballon però missi Kvaratskhelia letteralment dan ovvjament waqaf il-kaxxa penalti li ngħata bil-VAR, penalti li kien u m'hemmx tajt fuqu. Sfortunatament minn jan ninta fuq il-ballun għaddeżat minn taħtina, x'meta tiġi ħażina tiġi ħażina. Bħal meta fl-ewwel taqsima x-xut ta' ġiru jilqgħu bidu hekk meret il-ballun jola fuq u jaħbad mal-lasta. Għax tkun beżżur, meta l-logħba ma tkunx tridek. Però l-Milan ma qtajniex qalbna, komplejna nattakkaw u ġil-gow ta' dro. Xal Deketelare, kikkaw xatta duhet immaqdu l-Deketelare naħseb il-lum ta' ftit risposta u ngħid ftit għax naffiċċerti li jkun aħjar. Tħalli għammin ma jiddejjax. Nurja lejsi Milan fl Emirates. Emirates fly better, sorry. Għadda l-flok irbaħna l-lekxor Emirates kem nafli minn fuqkom imma dik il-verifa. Tuba botta l-lajn, għastax ma għedilek. Kem lilu kem il-ledituri, għedik dejna. Bil-fors. Xkont sanajt? Kontet najt eħed, għal l-azzjoni tal-gow, ballun ta' Deketelare l-Teo Hernandez ballun ġewwa u ġiru dejjem ġiru. 36 sena għandu dan. U nafra kien hemm xi ħadd li 36 sena du ma laqhomx. Jelaqgħu fl-aħħar tax-xahar. Come on. Għaw ħafna nies li kif jalqu eluq snilhom illum mill-għad jibdew jgħiduni għandhom bżonn iżjed. Ġifieri jekk illum għalqu 25 sena, għandu 26, għadek tal-25 biha. Għaġa bax taħjala 36 ġimatin nuqqam. Ma insomma, ħajala 36 sena tajjebek għal min għad jgħid lex mandu 36, ħajala 36 u ma jieqaf qatt. Kemm labsit lobit issa titolani? Ma jieqaf qatt. Plejer illi ma ssibx bħalu ta' dik l-età. Ftit, mhux ma ssibx bħalu, u ma ftit il-plejers tal-età tiegħu. Eżempju, Omer kif konna qegħdin nitkellmu, kien semmi lil Ġeko. M'għandux jaqsam Ġeko. Issa daqs nitkellmu kważi plejer tal-istess età, l-istess pożizzjoni, l-istess numru, bil-numru disa tnejn huma u interista tiegħi da mhux jien, biex ma tgħidux li jien għandi kontra. Jinsel jiddefendi l-ballon. Jola, ma kien eżempju kien minn ġer daqs ix-xfieq wara għandha daqs ix-xfieq. U xorta xiru baqa' miegħu nissel ma nafx kemm il-ballu lil-Deketelare, lil-Saelemaekers, lil-Brahim Diaz kien daħal, lil-Krunic stess. Kulħadd il-tonal, il-Bennacer, kull min isib. F'kull cross daħal ġiru, fl-ewwel taqsima kien daqsxejn egoist. Għax kien hemm possibilitajiet pereżempju niftakar ta' Calabria u ta' Deketelare. Nejluma li kiku, pero jaf ma jgħidulux, jaf ma jgħidulux, na huwa striker automatikament ħajmur għax-xut. Jew ħajmur għal-ras. Tibqa dan huwa striker li mhux qed u jew ġat warajja. Ma ħadd warajja ħadd ma jgħidlu. Mhux hekk. Allura ġiru dik hija xi ħaġa oħra tittajt fuq. Mill-bqija m'għandix xi ngħid li xorta tat-tim ħaqqu ċaħċipa għax veru tlifna, però mod immeritat. U ma kienx ħaqna li nitilfu. Sfortunatament, it-tlieta li ħajamlu il-video fuq dan il-weekend, it-tlieta l-huma ħanisimgħu telfa. L-Inter tilfu ta' Buja kant Udinese u l-Juventus Mark. Jiddispjaċini, però il-Monza ħadu l-ewwel rebħa fis-Serje A fl-istorja tagħhom. Rammel kif xi dwejja għandu li tilfu l-Juventus mal-Monza. Ma biex nitkellmu ta' Mal-Monza.
Il-Monza ħadu l-ewwel 3 punti fl-istorja tagħhom fis-Serja kontra l-Juventus. Il-Juventus. Importanti li għeddi ġiġ punti fuqhom s'issa. Dak huwa l-iktar Melkim, żewġ punti fuq Juventus. Ma dak huwa Melkim. Aħna min-naħa l-oħra l-iktar huwa li qegħdin 3 punti taħt l-ewwel post illi huwa okkupat minn Atalanta u Napoli u 2 punti taħt l-Udinese ta' għax jekk l-Inter tilfu mal-Udinese, l-Inter tilfu mal-Udinese għedin it-tieni daw. U l-uniku tim li rebħ U l-uniku tim li rebħ l-Udinese kienu ċampions tal-Italja fl-ewwel logħba. Dik biss tilfu l-Udinese minn hemmhekk waħda dru u 5 rebħiet infila. 2 minnhom kif għedna Roma u Inter. Naħseb li għedna kollox. Fuq l-Udinese. Minnaħa l-oħra jiena għallum ħanħallikom għax naħseb li għedna dak kollu li kellna ngħidu fuq il-partita. Jekk forsi nżid xi ħaġa tal-aħħar qabel nwaqqaf, infakkarkom illi issa hemm il-waqfa għal partiti bla sens bir-rispett kollu tan-Nations League mela ħanieqfu ħabba l-World Cup ħajwaqqaf il-kampjonat għal xahar u nofs. Issa ħanieqfu ġimgħa ħabba n-Nations League. Imma insomma, dik hija xi ħaġa li jiena ma naqbilx magħha ma niddejjaqx ngħidha li tipo ma naqbel xejn magħha li ħanieqfu ħabba żewġ logħbiet tan-Nations League. Setgħu ġew invitati imma insomma. Waħda FIFA l-oħrija UEFA allura dan mhux se jiftehmu ovvjament. Niltaqgħu fl-ewwel Ottubru għal partita kontra Empoli, u mbagħad wara għandna l-partita kontra Chelsea, u mbagħad il-partita kontra l-ħbieb ta' Melkim kontra l-Juventus, fejn Melkim ħajkun hawn miegħi jsegwi l-partitu x'hekk. Hawn se tkun inti. Mhux xorta niġi. U jekk jispira minn Milan tifraħ Melkim kontra l-Juventus. Għandak huwa Melkim. Qed nipprova nitfa' naqra l-video illum f'mumenti daqsxejn komiċi. Ħalli ovvjament anke min qed jara l-video u forsi għandu dak id-daqsxejn dwejja għat-telfa tal-lum nippruvaw l-aħwa l-logħba ddiet hemm x'tagħmel tlifna, però nerġgħu ngħidu. Li kieku tlifna ma minna xejn, kont ikun bin-nervi kont anke forsi nagħmel video li nisfoga n-nervi, però wara l-logħba bħalli. X'iridu ngħidu lit-tim? Mhux proset ċorta. Proset ċorta. Allora qed nipprova nwaqqgħu daqsxejn komiku biex anke għalikom, speċjalment supporters milanisti, u anke mhumiex ta', però supporters milanisti qed issegwu dan il-video tarawh u forsi anke nitfalkom dik id-daxxej tad-dissima. Intant, ħbib tiegħi, jiena nħallikom naħseb li qedna kollox fuq il-partita. Forsi l-iktar tal-aħħar letteralment qabel naqta ngħid ukoll u ħanajda apposta għas-semmi għalijaw, mela lijaw jolqot wiċċ Ferrari fravuxxata waqt li liħor baxxa rasu u l-għaref Michael Fabri għal min ma jafx ir-referi tal-partita. It-tieni karta safra u tkeċċija. U l-ewwel karta safra taħax meta inti tmur tikkontrolla ballum b'sidrek ma tiftaħ idejk. Sewwa, naħseb anke t-tifel ta' 7 snin jgħaddu jibda n-nursery jaf li meta tikkontrolla ballum b'sidrek biex inti tieħu l-kontroll Melkim inti tilab il-futbol. Sewwa ngħid meta inti ħadmur tikkontrolla ballum b'sidrek ħad tagħmel hekk? Tiftaħ idek biex inti tuża s-saħħa sidrek? Lejnaw li għamel fl-ewwel safra kienet jagħmel hekk u laqgħat plejer. L-għaref referi Michael Fabri taħ l-ewwel safra. It-tieni safra tajjelu għar-rovexxata laqgħat wiċċ Alex Ferrari li kienet ibaxxi rasu waqt li lew qiegħed fl-arja laqtu f'wiċċu u keċċih. Jumejn ilu f'Salerni tagħna Lecce, nitkellem ovvjament jumejn ilu x'illum għalija u għal-ħadd, intom ma taraw dan il-video għada, allura jiġi 3 ijiem qabel, però jien għalija llum u għal-ħadd. Jumejn ilu, ġifieri l-ġimgħa, f'Salerni tagħna Lecce tnejbu qed morru ċċekkjawha, l-istess ġara b'Mazzocchi li mhuwiex lejgħu jagħmel rovexxata jolqot l-er tal-Lecce ma nafx minnu onestament. Ġewwiċċu u r-referi m'iniex ċerta x'ilfaw, ħankun onest, però l-ebda karta ma ħariġha. Lew mhux tal-li għal karta tal-li kienet it-tieni karta safra u li fissret tkeċċija. Tkeċċija. U tellifna Milan Napoli. Qed insemmiha mhux biex ngħidu żgur issa tilfa jibda jsib l-iskużi, laqqa xejn, lanqa xejn, però qed insemmiha għax semmiha Rafa Lew. La nsemmiha hu. Insemmiha jien, mhux hekk. Insomma naħwa, jiena ħanħallikom issa bil-kwiet, nitaqgħu kif għattilkom 15 oħra għal logħba li miss, però infakkarkom illi botta u risposta fuq
il-paġna Kamra Sportiva se jkun nhar il-ħamis diġej alla folja mhux se jkollna lobiet fost il-ġimgħa, il-programm botta u risposta se jsir xorta. Aħna niltaqgħu 15 oħra. Ċew għalikom u forza mila.